Sempliċi ħabta bejn sewwieq ta' mutur u sewwieq ta' karozza eskalat fi sparatura u raħal tal-bidnija fl-għodwa kalma tal-Imnarja għam maħsud bl-ewwel omiċidju tas-sena. Kien l-ħabta ta' 6:30 tal-ħadd filgħodu meta ħabtu karozza u mutur fi triq ewlenija fil-bidnija li tteraq fil-kampanja fejn bħalissa qiegħda tintuża biss karreġġata waħda minħabba qed isiru xi xogħlijiet. Imkien informati qalu li l-ħabta ma kinitx waħda serja. Iżda l-battibekki bejn is-sewwieqa li huma wkoll ġirien bdew jihraxu u sserjaw fil-preżenza tal-uffiċjali tal-Eża li kienu ssejħu fuq il-post fi triq il-Konkos minħabba l-inċident. F'ħin minnhom is-sewwieq tal-mutur mitluf dadija feċċ arma tan-nar mid-dar u spara fuq is-sewwieq tal-karozza diversi drabi. Immedjata reazzjoni ta' xokk u paniku fost dawk li raw l-isparatura bis-sewwieq tal-karozza ta' 53 sena li iżjed tard kien identifikat bħala Jean Paul Busutil magħruf bħala ta' Bandallu intlaqat diversi drabi. L-uffiċjali tal-Eża ma ġarbux ġrieħ iżda s-sewwieq tal-karozza minkejja li ġarrab ġrieħ serji daħal fi karozza u saq lejn l-isptar. Il-kundizzjoni tiegħu madankollu ma permettitlux li jasal l-isptar u kollassa fuq l-istering f'Burmarat fejn sejjaħ l-ambulanza biex jittieħed lejn l-isptar. Huwa kien iċċertifikat mejjed mal-wasla tiegħu. L-aggressur, raġel ta' 46 sena mill-bidnija wkoll ġie arrestat fuq il-post. Bil-pulizija qed tkompli tfittex l-arma fl-għelieq tal-madwar fejn seħħ id-delitt. Huwa ma reżistix l-arrest. Wieħed mill-uffiċjali tal-Eża ttieħed l-isptar biex jingħata trattament tal-xokk. Il-Maġistrati Farrugia ħatar inkjesta.